Malta hija waħda mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea fejn iż-żieda tal-għoli tal-ħajja hija kkalkulata fuq aġġustament mandatorju fuq l-għoli tal-ħajja. Il-Ministru Tonja Fenek qal lill-ġurnal The Times li l-Gvern Malti qabel mal-Kummissjoni Ewropea li jirrevedi s-sistema biex ikun żgurat li din tirrifletti r-realtajiet tal-lum il-ġurnata. Il-General Workers Union kienet fuq ta' qudiemnet li insistit li żieda tal-għoli tal-ħajja għandha tibda tiġi kalkulata fuq il-paga medja u mhux fuq il-paga bażika kif qed jiġri llum. Sa dan it-tant permezz ta' statistika pubblikata mill-Eurostat sar magħruf li l-flus fil-but tan-nies f'Malta huwa r-raba' lanqas b'saħħtu fiż-żona euro. Għal kull 108 euro li ċittadin fiż-żona euro għandu fil-but tiegħu bħala medja, f'Malta ċittadin Malti jaqla 83 euro. F'Ċipru, pajjiż kompetitur ta' Malta, s-saħħa tal-paga hija 15% aktar b'saħħitha minn dik ta' Malta. Dan fl-istess ħin li skont stqarrija maħruġa llum mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ir-rata tal-għoli tal-ħajja hija t-tieni l-ogħla waħda fl-aħħar 3 snin u qabżet 3%. Fl-aħħar sena li kellha b'5%, l-ispejjeż relatati maż-żamma tad-djar għolew b'6%, fuels dawlu bil-mawgas għolew b'3.6% u trasport u komunikazzjoni għolew b'3%.